jekk ikollok relazzjoni tajba mal-General Workers Union tgħinek anke fit tenders, meta joħorġu nagħtuk pushjatura. Jekk inti kollok in-nies organizzati fil-Union u int bħala employer taħdem mal-Union, taħseb li xi darba se noħorġu nattakkawk fil-gazzetti tagħna? Dawn huma biss siltiet minn konverzazzjoni li għandu f'idejh dan l-istazzjon illi turi b'mod ċar il-pressjonijiet li qed tipprova tagħmel il-General Workers Union fuq dawk li jidhru li huma kontratturi jew nies fin-negozju biex jaġevolaw lil xulxin, speċjalment jekk ikun hemm gvern Laburista. Bil-konverzazzjoni li dan l-istazzjoni llum jinsab f'pożizzjoni li jiżvera b'mod esklusiv partijiet minnha hija bejn is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarp u dak li jidher li huwa medjatur li qed jitkellem fi sa minnaħa l-oħra, il-parti fin-negozju. Din hija l-ewwel parti tal-konverzazzjoni illi jidher li saret fi-stabbiliment tal-ikel. Inti tibni relazzjoni jien bażiku din tidher fil-gazzetti, tidher u tibni relazzjoni tiġi taħseb sa taffettwak. Jekk ikunu kreazzjoni tajba magħna, aħna ħalkuhu ħendi l-ħel biha biex tinkabruha u għal jdek għala jinkabruha. Għatlu jimatlu, għatlu kollu kreazzjoni tajba magħna. Għatlu għatajna, kamxie fil-tend, għatlu, għatlu għorġu, għatlu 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 għatlu. Kif stajtu tisimgħu f'din il-parti l-medjatur jispjega għal żarb kif kull mandu jagħmel u li jibni relazzjoni mal-persuna fin-negozju u l-Union min-naħa tagħha tgħin il-kumpanija tiegħu biex jieħu tenders. B'Tony Zarp mhux biss jaqbel ma dan iżda jkompli li dik ir-relazzjoni mbagħad faċilment ikunu jistgħu jkabruha aktar u aktar jekk jinbidlu l-affarijiet, b'implikazzjoni ċara għal bidla fil-gvern. Il-konverzazzjoni tkompli b'aktar idejat kif iż-żewġ naħat jistgħu jaġevolaw lil xulxin. Mbagħad taħseb illi inti għandek in-nies organizzati mal-Union u inti employer li qed taħdem mal-Union taħseb biex xi darba ma joħroġ artiku f'aħħaris li qed tajtna l-ħadd. Inti l-bandax tieħu li inti tista' tagħti ċertu informazzjoni u l-Union mhux semmi. Fi kliem ieħor Tony Zarp u l-medjatur li qed jitkellem f'isem il-persuna fin-negozju jaqblu li waqt li l-Union tgawdi għax l-impjegati li tħaddem il-kumpanija jsiru membri tagħha hi min-naħa tagħha ma tattakkax lil il-kumpanija fil-gazzetti tagħha. Aktar tard fl-istess konverzazzjoni, aktar suġġerimenti dwar kif iż-żewġ naħat jistgħu jikkollaboraw. Għal darb'oħra b'rabta ma' tenders u l-medjatur iżid li mod ieħor kif ir-relazzjoni tista' tissaħħaħ ikun billi l-Union tattakka lill-gvern jekk il-kumpanija fin-negozju ma tkunx ħadet dak li riedet. L-Union tħoss li kien ħaqqek tiegħek taħseb inti jekk tibda tattakka l-gvern. U semmi fil-gazzetta u tattakka l-ġemgħija. Il-Russja. Il-Russja. Dak kemm ma tattakkax lilek u tattakka. Netanjil Attart, Net News.